u ma ngħidix mod fieraħ jew komplimentuż, iva, dan poplu uniku. Poplu uniku, ħarsu lej il-maratoni li għamlu barra minn pajjiżna, bħall-Ingilterra u l-Italja, għaliex mhux aħna biss namlu dawn il-maratoni. Ġo l-Ingilterra u l-Italja jagħmlu wkoll u postijiet oħra, anka ġo l-Belġju. Ħadd ma jiġbor daqsna ras għal ras. Aħna poplu li għal-ġenerosità u għas-solidarjetà nibqgħu distinti. Ek sostniet il-President ta' Malta Marie-Louise Coleiro Preca fl-aħħar edizzjoni tal-Istrina taħt il-presidenza tagħha li matula inġabret is-somma rekord ta' aktar minn 7,100,000 euro. F'atmosfera ferriħija u ta' sodisfazzjon kbir fit-tmiem il-maratona televiżiva ta' aktar minn 12 sija, il-President Coleiro Preca qalet li s-somma meġbura din is-sena tisboq dik tas-sena li għaddiet b'aktar minn €1,000,000. U għastmat li matul ix-xandira tal-bieraħ inġabru aktar minn €160 kull sekonda. Fl-aħħar tal-Istrina, il-President appellat lil poplu Malti u Awċi biex l-ispirtu ta' għaqda li ġib l-Istrina fost il-poplu jibqa' jirrenja matul is-sena kollha. Din hija l-aħħar strina tiegħi, imma nixtieq li l-ispirtu li ġib pajjiżna, l-Istrina, l-ispirtu ta' għaqda, ta' ġenerożità u solidarjetà, rispett u mħabba jirrenja f'pajjiżna kull ġurnata tas-sena. Ejjew ħankomplu nkunu uniċi kull jum. Ejjew ninsew il-firdiet u ninaqdu aktar ħalli nkunu nistgħu nagħmlu ħafna aktar ġid lil pajjiżna, lil xuq u lil xulxin. Tul il-maratona kienu eluf li kontribwew għal karus tal-Malta Community Chest Fund permezz tat-telefon u għotjiet minn kumpaniji għaqdiet u bosta attivitajiet li ttellaw fl-aħħar xhur. Donazzjonijiet li tul is-sena jagħtu sosten lil ġenituri ta' tfal morda bil-kanċer u għaqdiet mhux governattivi li jaħdmu qatih ma' tfal, persuni li jgħixu f'riskju ta' faqar, persuni b'diżabilità u nies vulnerabbli. Fil-qofol tar-maratona, il-President ta' tħajr l-organizzaturi ta' din l-akbar festa ta' ġenerożità f'pajjiżna u fuq kollox lill-poplu Malti u Awċi kollu. Grazzi lill-poplu Malti u Awċi, lilkom eżisħuti Maltin u Awċin li ma nafx kemm il-darba tul dal-5 snin kwantità ta' drabi għamiltuni daqshekk gburija li jiena il-President tagħkom imma fuq kollox li jien Maltija. Tul din il-presidenza ta' Coleiro Preca inġabru ma' 26 miljun euro f'5 snin, xieda tal-ġenerożità u s-solidarjetà tal-poplu Malti u Awċi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.